Is-sodisfazzjon fuq wiċċ iċ-ċiklisti kien evidenti. Id-10 edizzjoni tal-LifeCycle ġiet fit-tmiem għal ħadd war nofsinhar bil-wasla lura f'Malta tal-kontinġent Malti, fosthom l-20 ċiklist li qatfu 2000 km f'10 ijiem. Fl-ajruportu ma ngħataw merħba kbira mill-qraba u l-ħbieb li kienu qed jistennew il-wasla tagħhom. Fost il-qrabat inħass tassew in-nuqqas ta' xulxin kif xedt l-ambjent ferm sabiħ li kien hemm fl-ajruport. Kif ħassejtek inti mingħajr il-papa? Mhux għarrajt. Dejjem inkun inkwetata sakemm jiġu. Kien żmien diffiċli missejn ħafna l-familjari. Infatti kommossa ħafna sarġajt rajt it-tfal wara 15 days, it's quite a long period of time. Il-parteċipanti tal-LifeCycle deru l-kol kemm huma kuntenti li waslu lura mal-familji tagħhom, sodisfatti li temmew b'suċċess din l-avventura għal pazjenti tar-Renal Unit fl-Isptar Mater Dei. Speċi kien hemm diffikultajiet imma għandu ħawl li morna mhux ħażin. Well, kienet esperjenza vera sabiħa. Esperjenza sabiħa ħafna fejn ġib ħafna nies minn aspetti differenti tal-ħajja flimkien. Fl-ajruport kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo li feraħ lil kontinġent Malti għal ħidma u l-impenn li wettaq. S'issa f'din l-edizzjoni tal-LifeCycle inġabru iktar minn 130,000 euro għar-Renal Unit li jagħti l-kura lil pazjenti li jbatu bi problemi tal-kliewi. Fil-vjaġġ tagħhom l-20 ċiklist u t-tim ta' magħhom bdew mill-Belarus, għaddew mill-Litwanja, il-Latvja u l-Estonja, sakemm fl-aħħar waslu f'St Petersburg fir-Russja.